Il-kap nazzjonalista Adrian Delija uża l-intervista li kellu fuq il-medja nazzjonalista l-ħadd filgħodu sabiex ikompli attakka l-fazzjoni tal-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil li tridu jwarrab minn kap nazzjonalista. Adrian Delija wassal il-Partit Nazzjonalista għall-ikbar żewġ telfiet elettorali fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Iżda Delija kellu messaġġ ċar u qal li dawn in-nies b'referenza għall fazzjoni ta' Simon Busuttil ma jistgħux jikkritikaw biss. Imma rridu nippopolawhom b'nies illi għandhom ir-rida li jirbħu. B'nies illi jridu jagħtu u mhux biss jikkritikaw. Attakkaw wkoll l-istituzzjonijiet fih dan il-Partit Nazzjonalista li ħarġu jikkritikawh. Fosthom il-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista, il-Forum tal-Professjonisti u l-Fera tal-Anzjani fih dan il-Partit Nazzjonalista l-APAN. Għax inkella l-istrutturi tagħna jitkellmu biss meta jkun hemm id-diffikultajiet ovvji. Adrian Delija għandu sejħiet fil-Partit Nazzjonalista mod partikolari mid-deputati tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil sabiex jerfa' responsabilità politika u jirreżenja minħabba li tmexxija tiegħu waslet biex il-Partit Nazzjonalista iġarrab l-ikbar żewġ telfiet elettorali. Biż-żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista l-MZPN ukoll talbu għar-riżenja ta' Adrian Delija u tmexxija. Iżda biex isalva ġildu fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija qalilhom li l-partit ilu żmien twil jitlef l-elezzjonijiet minn żmien Lawrence Gonzi u Simon Busuttil. Ma rbaħniex elezzjoni waħda tal-Parlament Ewropew. F'kemm ilhom isiru? Laqqas waħda il-Partit Nazzjonalista. Laqqas waħda ma rebaħ. Fil-Kunsilli Lokali ilna ma nirbħu elezzjoni 20 sena. Adrian Delija attakka wkoll id-deputati nazzjonalisti, partikolarment lil dawk li jilmentaw li l-grupp parlamentari ilu ma jiltaqa' minn April, bl-iskuża ta' Delija tkun li jitkellmu ftit minuti. Il-grupp parlamentari tagħna ma jridx biss jintaqa' biex ikun intaqa' jew biex jgħidu li ma ntqajniex, imma mbagħad imorru l-Parlament biex nitkellmu ftit minuti kuljum jew ftit sigħat fil-ġimgħa. B'reazzjoni fi stqarrija l-Partit Laburista qal f'ġimgħa fejn il-firda fil-Partit Nazzjonalista deret aktar fiċ-ċar minn qatt qabel, Adrian Delija baqa' ma tallem xejn. Qal li huwa nutli li Delija jipprova jagħmel ballun politiku l-inċident li seħħ is-sibt filgħodu fil-Mellieħa biex jipprova jiskurja xi punti politiċi. Qal li jkun aħjar jindirizza l-isforzi tiegħu u jipprova jipproponi miżuri tajbin għall pajjiż bħala gvern alternattiv. Sostna l-unika darba li Delija tkellem fuq il-viżjoni tiegħu għal dan il-pajjiż waqt intervista tal-ħadd kienet meta rrepeta li kontra l-proġett li jsiru t-toroq kollha ta' pajjiżna b'investiment ta' 700 miljun euro. Dan minkejja li din kienet wegħda fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista sentejn ilu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.